Insellmilkom. Illum l-erba' 13 ta' April nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija minn Patri Joseph Zammit. Patri Agostinjan li din is-sena se jagħlaq 30 sena saċerdot. Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol ħuti. Miegħek ukoll. Inġbarna l-qudisa sabiex nħarsu fl-imkien lejn Alla lejn Ġesu Kristu, speċjalment dan ir-Randan li għandu kelma għalina. Irid li aħna widnejna ikunu miftuħa, kif sejjer il-qari l-ewwel wieħed jibda billi jgħidilna widinti miftuħa. Hija l-isbaħ ħaġa għaliex tista' l-qalb tagħna timxi l quddiem tiskopri merat ġodda jekk il-qalb hija miftuħa u l-espressjoni l-widna tfisser il-qalb, il-widna tal-qalb. Ieħud qabel xejn ġie quddiem għajnejna r-realtà tagħna, niftakru Ġesu Kristu daħal biex isalva l-midinbin bil-ħajja tiegħu stess billi ħallas qalb nubietna bil-mewt tiegħu. U għalhekk nistgħu niskopru l-imħabba ta' Alla l-Missier. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-sir, bil-kliem bil-għemli u bil-ħallejt mirijieti tija tiegħi, l-kbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-lanċi u l-qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jagħtina qalb ġdida, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Missier Qaddis biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna ix-xitan, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għall-ħajja u l-grazzja tal-milja tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej ta' nilsien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil lajjim b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbix rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jisawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu nitfu l-ħiti. Ma ħbejtx biċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwadx. Għalhekk għamilt wiċċi bħażniet. Jien naf li ma jkollix imniex nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanqodu għal-ħaq flimkien. Minu kontrija, ħajersaq lejja. Ara, Sidi l-mulej jgħinni, min se jagħtini tort? Il-kelma tal-mulej. Inuddu ħajr l-Alla. Stam responsorjali ngħidu flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir
u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa l-darek fnietni. It-tajr ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. Flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajr qasam li qalbi u fnini. Fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħal meta kont bilaġġ. Flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma l-fqajrin il-mulej, ma jistmelx l-mjassrin tiegħu. Flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Is-slimarik sultantana li qatt tarrida ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejja tal-qatla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu ta' San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u għalilhom xi tridu tatuni u jiena nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U huma taw 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda ifittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipres u lejn Ġesu qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: morru l-belt għand it-tali u għejdulu: għalhekk li mgħallem is-sija tiegħi waslet, jiena se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda fl-imkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmitt idu u jbil il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuq u imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mod fidejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien mulej? Wieġbu Ġesu: inti qiegħed tgħidu kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mit-talvim tal-Evanġelu tnatfu l-kol miħtijiet tagħna. U tjeżis, bdejt bil-kelma smieħ, is-smieħ. Mela fis-sam responsorjali għadna lil Alla: imminti weġibtni, jiġifieri saħansitra is-smieħ Alla għandu ħafna smieħ u jagħti każ ħafna dak li jisma' l-kriptoloidu. Għandi nifhem jien bħalissa il-krip tal-aħwa insara u l-aħwa mhux insara ġewwa l-Ukranja u ġewwa Russja jikorbu l-missier smih il-missier qiegħed jismagħhom, jagħti każ ta' kull karba ta' uġieħ. Imma smih ta' Alla qiegħed ċert. Is-smih tagħna fejn qiegħed? Sewa, Ġuda kellu problema li ma jismax fis-sens bħala posti kien ma' Ġesu, imma kellu pjan frasu li kien iktar importanti minn kull ma seta' qatt jista' jgħid Ġesu. Rrid illi dan il-bniedem ikun
hemm meta hu jispiċċa Messija, jigverna, jikmanda. U dan il-pjan kien l-ikbar ħaġa fir-ras ta' Ġuda. U għalhekk imur fuq l-assin jgħidilhom naddijulkom. Ma kellu qatt f'moħħu li Ġesu seta' jiġi maqtul mill-qassisin, imma mbagħad jitlef rasu meta jisseħ il-kumplament tal-ġrajja. Ġuda qatt ma sema. Ara kieku kien bħal Pietru, kien dejjem jisma' Pietru u dejjem jaqgħad xajt għax jinduna li kien fema ħażin l-ewwel darba u issa kienet forsi jifhem naqra aħjar ix-xogħol, il-sens ta' kliem il-mulej. Ġuda ma kellu xejn smieħ. U jagħmel dak li jagħmel meta jaqta' qalbu minnu nnifsu għax jgħid jiena tajt bnedem innoċenti għall-mewt, asħaqni xejn, asħaqni ngħix, asħaqni futur. Huwa itemm ħajtu. Imma Ġesu meta jgħid kien ikun aħjar kieku ma twelet xejn mhux qed jirreferi għal Ġuda li seta' jispiċċa hekk ħażin, imma x'il-missjoni tiegħu ma komplija qatt. Għax il-missjoni ta' Ġuda fil-pjan ta' Ġesu kienet li salva bil-predikazzjoni bħalma salvaw l-apposti l-ħafna nies. U l-missjoni tiegħu ma jkomplix Ġuda. Il-problema li qatt ma kellu smieħ li ġo rasu dejjem kien hemm biss pjan ħari li dak il-pjan kien l-iktar ħaġa ta' sura li qatt seta' Ġuda jgħix għalih. Alla qalbu ma trasformat qatt ruħha. Kieku trasformat ruħha l-qalb tiegħu seta' jgħid bħal Pietru, mulej jiena qas nifhem min jien, jiddispjaċini. U d-dispjaċir li mar jgħid lill-qassisin bih kien jispiċċa jgħidu lill-Alla wkoll u jispiċċa scot free, meħlus, jara l-ħnina tal-missier. Għalhekk hija importanti għalina. Meta nitolbu għall-aħwa fl-Ukranja, nitolbu għall-aħwa fir-Russja, nitolbu għall-istess President tal-Federazzjoni Russa, għal kull min involut fil-konflitti internazzjonali jew lokali, għal kull min fil-qalb tiegħu m'għandux is-slim u m'għandux il-paċi, għalhekk għal dan għandna nitolbu. Li l-kol kemm aħna quddiem Alla jkollna smieħ. Sabiex ikollna mhux ċans wieħed imma ħafna ċansijiet u ta' ħafna ferħ fil-ħajja. Għax li sbaħ ferħ fil-ħajja hija li bniem jiskopri li Alla isaffina il-saffi l-qalb tagħna bħas-soder. Mhux għax hija tajba, ma xi saffija tiġi ħafna iktar tilma minn kollox u kapaċi tagħmel ħafna ġid u kapaċi ma tfittx l-anfisha ma tgħix f'egoiżmu. Sidris u tit-talbit sewa. Tolbu qabel xejn għall-innoċenti ta' kollha ta' żmienna li sabu d-dinjità tagħhom mitfuqa taħt is-saqajn biex jaraw il-frott bnin tat-tjubija miżruha f'qalbhom. Nitolbu. Tolbuk mulej. Għal-persuni reali li jirbaħom ix-xitan biex il-Knisja tkun mezz ta' evanġelizzazzjoni li ssejjaħ lilhom u lil ħafna għal ħelsien veru u l-ubbidjenza li nsidna ħelu Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nibżgħu mill-perikli li jinsabu barra djarna, speċjalment f'dil pandemja, biex inkomplu bil-ħajta kuljum b'attenzjoni u prudenza kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-adulti li tilfu l-ulidhom f'xi disgrazzja biex jafdaw il-ulidhom f'idejn min ħabbhom u għalhekk ħalaqhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għazzaza, ċirkondati kif jaraw li l-għom infushom b'egoizmu sfrenat minn sħabhom u minn żminijiet biex jitfarġu b'ġenituri li jarfuhom u jgħinuhom f'kull ċirkostanza, jadruhom u
u jgħinuhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal daw kollha fil-familja tagħhom milquta b'mod gravi mill-COVID matul dawn is-sentejn. Biex iġibu l-faraġ tal-Mister Alla li hu preżenti f'kull ġrajja ta' dibatija li ngħaddu minnha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nagħlqu t-talb tagħna billi nġibu qudiem għajnejna u qudiem għajnejn ta' qalbna dak li nixtiequ li l-Missier jisma'. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier qaddis dan is-sagrifiċċju li se jingħu noffrulek u fih-ħnija tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu b'ġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nirfu lubna il-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġida s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien rodulek ħajr għal-merti ta' Sidna Ġesu Kristu mislub bit-tpattija ħtijiet tal-bnedmin u tagħna l-koll. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakkru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih ta' kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. U Alla Missier, inti sami l-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bnedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn permezz tal-mezz ta' komunikazzjoni u sawwa bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek fuq dawn l-offerti tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' ibnek il-waħdin il-Aziz Ġesu Kristu Sidna li biħaħna il-koll u li jittek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz il waħdu il-ġust tali l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art
biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna. Rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħajl ħobs, rad il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ikku kol wara l-ikla ħajl kalċi u reġa' raddi l-ħajr u taħli d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu tifkira ta' Ġesu Kristu li huwa l-għajd tagħna u s-slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li din nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġija tiegħu noffrulek Alla fidilu veru. Din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missir l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħars ta' ħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissibu f'dan is-sagrifiċċju waħdin ta' Kristu ibnek. Bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek għamel naqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejnietna. Żumna l-koll fema waħda u qalb waħda, mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles Jude, ejna inħejju l-miġġa ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidħlu quddiemek qadisin fost il-qadisin tas-sema mal-Verġni mqadsa Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkun nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna, inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħixu jisaltana għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu is-Santu jingħata lilkom kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew tinitolbu kif Ġesu Kristu għal mid-dixxipli tiegħu jitolbu lil missieru. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum. Affrilna dnubietna bħalma aħna naffru min huwa ħati għalina. U li daħannix fi tiġrib, iżda ħrisna minn kull deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina jitolbuk fit-tiba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, il-jiet l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tassew li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu ħuti. Dan il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jissew lina se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf ta' Alla li jneħidnu biet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u jiena nkun infejqa. Il-ġisem ta' Sidna Ġesu Kristu jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U missier Alla, wetta l-qlub tagħna fit-tama li inti bil-qamewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina il-ħajja ma tintemx kif juruna il-missier qaddisa li hawn iċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Jżomm jidu fuqkom jagħtikom is-slim tiegħu u jberikkom il-missier u l-iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Ngħixu l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-jum it-tajjeb. Ngħixu fir-rida tal-missier Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. L-Arċidjoċiżi ta' Malta tħeġġeġ lill-insara sabiex matul il-ġimgħa mqazza jattendu u japparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid dan permezz ukoll tax-xandiriet li se jxandru fuq TVM, Knisja.mt u newsbook.com.mt. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċiżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċiżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna, isma' tal-btana, elisina u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' tal-btana, Ġesu li twet għalina u li tikuni ben tiegħek bħalna. O Ġesu għattijaj għafrinna dnubitna, elisna minna tal-infern. U ġenbih kollha, speċjalment il-dawk li liktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Se namlu il-misteri ta' tbatija. Xtaqt għaliex talbuni nitlob partikolarment għal ċertu Ġannina Ċini li tinsab mitfuha fis-sodda biex imurjati għal-grazzja taċċetta s-salib u lina l-koll biex imurjati din il-grazzja naċċettaw kull korn tradizzjoni u kull dbatija li nistaw nitaqgħu magħha fil-ħajja biex ngħixu fil-idea tal-Missier u nħobbu l-Missier f'kull ċirkostanza. Mela, l-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għeraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna tnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tielet misteru tad-dbatija meta Sina Ġesu Kristu kien ikkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw ir-raba misteru tad-dbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw il-ħames misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u għal 3 sigħat tal-agonija rat ruħu lill-Missier tiegħu u miet. Missierna li inti fis-smewiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-denja. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Islima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana. Islima lik li lek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teva, jekk nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ.
Ijiem l-avukata tagħna dawwar lina dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħnina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonijiet tiegħu, missirna li inti fis-smewiet jitqades ismek, tiġi saltnatek. Ikun titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liban u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Ammen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mira ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistgħu inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Samiki l-Arkanġlu. Samiki l-Arkanġlu. Idħol għalina fit-taqbida
kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtaja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-Sant Giuseppe. Slimalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek għal afdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum issir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħnina, il-kuraġġ u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek katina, nitolbuk li nqimu l-ġisem, li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb mqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Omma Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġju l-qadisin kollha tiegħu.